Kumitati reġjonali dawk eżekuttivi u kunsilli lokali se jkunu jistgħu gawdu minn iktar pjanar fit-tul fit-twettiq ta' proġetti grazzi għall-implementazzjoni ta' skema ġdida. Ħabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo li ta' dettalji dwar kif dawn il-kumitati jistgħu jissottomettu l-applikazzjoni tal-proġetti li se jsiru 3 snin oħra u li għalihom hemm allokati 750,000 euro. Dawn id-dettalji nataw feluq l-10 snin mitwaqqif tal-Fond tal-Kultura li assisti diversi kunsilli lokali biex jagħmlu proġetti kulturali u soċjali li fil-qalba tagħhom hemm iċ-ċittadini b'nazzjonijiet differenti jingħaqdu flimkien permezz ta' inklużjoni u diversifikazzjoni kulturali. Il-Segretarju Parlamentari qal li dawn il-proġetti jistgħu jkunu implementati tul is-sena kollha li tfisser aktar interess u aċċessibilità turisti anke fi staġuni li huma relattivament kwieti għal qasam turistiku. Enfasizza li din l-iskema l-ġdida se żżid l-interess u tħeġġeġ ir-reġjuni jipparteċipaw fi proġetti aktar ħajja u interessanti. Dawn iż-żewġ sejħiet se jkunu mifruxa fuq darbtejn, waħda bejn Lulju u Diċembru ta' din is-sena u oħra bejn is-sena 2018-2020. Minħati għaw ċermen ta' V18 Jason Mikallef għal dawn il-pjani strateġiċi għandhom ikunu ta' livellu responsabbli biex verament pajjiżna jitpoġġa fuq net fejn tidħol kultura, speċjalment fi żmien li l-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea.